Rapporti fil-medja qalu li tlestiet l-inkjesta maġisterjali fil-konfront tal-membri tal-ekwipaġġ P-52 tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Brigadir Jeffrey Kurmi u l-Prim Ministru Robert Abela. Ġie rrappurtat li l-inkjesta ddiet għand l-Avukat Ġenerali. F'April illi għadda l-Għaqda Repubblika permezz tal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzoppardi preżentat kwerela kontra l-membri tal-Armata u l-Prim Ministru u akkużathom bi qtil volontarju ta' immigranti. Wara li ġie rrappurtat li l-inkjesta hija konkluża fi stqarrija l-Għaqda Repubblika ilmentat li din tlestit malajr wisq fi żmien xahar. Fl-aħħar ġimgħa ġie rrappurtat li quddiem il-maġistrati inkwirenti taw ix-xhieda s-suldati involuti il-Brigadir Jeffrey Kurmi u l-Prim Ministru. Esperti tal-qorti tkellmu wkoll mal-immigranti li kienu abbord id-dgħajsa li ġew salvati u ddaħlu f'pajjiżna f'April li għadda. Ftit wara li ġie rrappurtat li l-Għaqda Repubblika ppreżentat il-kwerela, l-istess Għaqda ppreżentat evidenza li turi l dak li għamlu s-suldati ma kienx sabotaġġ ta' dgħajsa tal-immigranti, iżda proċedura normali ta' salvataġġ li ssir bejn sema u ilma. Ftit wara li ġie rrappurtat hekk, Jason Azzoppardi irrinunzja ruħu mill-kwerela li fetaħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.